Fl-Isptar Monte Carmeli bħalissa għaddej xogħol ta' tisbieħ fis-swali biex il-pazjenti jingħataw iktar dinjità. Xhieda li ma kellux għalfejn jiġi l-jum tas-saħħa mentali biex f'pajjiżna l-attenzjoni tal-awtoritajiet iddur fuq persuni li sfortunatament għadhom ibatu minn ċertu stigma. Iżda dan il-jum iservi biex titqajjem iktar kuxjenza u mart il-Prim Ministru Joseph Muscat u chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, saret żewġ tiswali ġodda tan-nisa fl-Isptar Monte Carmeli. Żewġ tiswali li beda x-xogħol fuqhom f'Awwissu tas-sena li għaddiet u li ġew irranġati biex 25 mara bi problemi mentali jgħixu ħajja iktar diċenti. Is-Sinjura Michelle Muscat tqarret li sena ilu żaret dan il-post u kienet ixxukkjata bl-istat li sabitu fih. Dan il-post qatt ma bsart li jesistu għaw Malta. Kien post abbandonat għall-aħħar, tibża kważi tidħol ġewwa. B'sodisfazzjon tkellmet dwar id-differenza u bidla kbira li saret bi ftit flus iżda baqa l-kbir mill-ħaddiema tal-isptar stess. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli Clifton Grima stqar li kontinwament isiru xogħlijiet ta' manutenzjoni f'dan l-isptar biex il-pazjenti kollhom aktar aċċessibilità, privatezza u iġene. Fil-xhur li ġejjin ħajkonna propju il-ftuħ ta' faċilità ġdida li tieħu ħsieb it-tfal li huma adolescenti li għandhom problemi ta' saħħa mentali. Xi ħaġa li sallum il-ġurnata sfortunatament il-pajjiż tagħna kien għadhom mhuwiex attrezzat għaliha. Imma rajna li kienet priorità, ovvjament l-amministrazzjoni ħasset li hemm bżonn li dan ix-xogħol isir illum qabel għada. Fit-tmiem iż-żjara tagħha, Sinjura Michelle Muscat ippreżentat donazzjoni lir Richmond Foundation f'isem il-Marigold Foundation. Dan bilan li jkun hemm iktar appoġġ għal din l-organizzazzjoni li toffri għajnuna fil-komunità lil persuni bi problemi ta' saħħa mentali.